Frank Portelli li għal diversi snin okkupa l-karika ta' President tal-Kunsill Ġenerali u tal-Eżekuttiv Nazzjonalista jgħid li l-Partit Nazzjonalista ma messu qatt pożizzjoni kontra d-divorzju. Jgħid li issa m'hemm ebda kwistjoni ta' kuxjenza jekk ma kienx aċċettabbli għalik li l-poplu jista' jgħidlek iva ma missekx għamilt referendum, jgħid Frank Portelli. Jgħid li issa m'għadx hemm kwistjoni ta' kif wieħed se jivvota għaliex jekk temmen fid-demokrazija int bil-fors trid tassigura li din il-mozzjoni tgħaddi mingħajr tfixkil. Frank Portelli jgħid li dan ir-referendum wera li l-Partit Nazzjonalista u maqtuħ mir-realtà tal-poplu. Jirreferi għal Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u jgħid li kellu jitratta l-problemi li qed iħabbat wiccu magħhom il-Partit Nazzjonalista u mhux is-suċċessi. Jiddeskrivi l-kwissjoni tal-onorarja bħala froġa kbira li saret fi żmien ħażin u b'nuqqas ta' trasparenza. Mingħajr mesprima ruħu favur il-mozzjoni tal-kap tal-Oppożizzjoni għalli jemmen li m'għandhomx ikunu l-parlamentari stess li jiddeċidu kemm se jitħallsu. Iżda għandu jkun hemm mekkaniżmu indipendenti magħmul biqbil bejn iż-żewġ naħat tal-Kamra.